Ir-rata ta' fertilità f'pajjiżna hija ta' 1.3%, l-inqas rata fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Madankollu il-medja tan-nisa f'Malta xorta għadhom jgħidu li jixtiequ żewġ ulied għalkemm madwar 34% jiddiskrivu l-għada finanzjarja tagħhom bħala waħda li biha qed jgħixu ġurnata b'ġurnata u għalhekk ma jistgħux jippjanaw għall-futur. Dan kollu ħareġ f'konferenza bit-tema Work-Life Measures in Malta, fejn minn studju li sar fost nisa u irġiel bejn l-età ta' 18 u 39 sena, irriżultaw ukoll li 67.6% tan-nisa isibuha diffiċli biex jilaħqu mar-responsabbiltajiet bejn ix-xogħol u tmirijiet ta' familja. Hemm ukoll sbilanċ fil-ġeneru, hekk kif 1% tal-irġiel biss jieħdu l-maġġoranza tal-pis biex tieħu ħsieb l-ulied, waqt li madwar 46% tan-nisa jaqblu li hemm sbilanċ fil-ġeneru f'dak li għandu x'jaqsam ma' trobbija ta' tfal li b'xi mod jew ieħor jaffettwa kemm ikollhom trabi. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ix-Shadow Minister Graziella Attard Previ u l-istudju li kien ikkummissjonat mill-NCPE jagħti wkoll numru ta' miżuri li għandhom jittieħdu min-naħa tal-Gvern sabiex koppji jażlu li jkollhom iżjed ulied. Fost l-oħrajn l-istudju wara nuqqas ta' sodisfazzjon kemm fil-perjodu kif ukoll fil-kumpens tal-lif, waqt li wara wkoll talba b'saħħitha għal maternity leave itwal, żieda fil-paternal leave u estensjoni fil-parental leave kif ukoll leave għal ġenituri meta tfal ikunu ma jifilħux. Dawn il-proposti kollha li ħarġu minn dan l-istudju li sar bejn Novembru 2023 u Jannar li għadda ikkonfermaw dak li kien propona l-Partit Nazzjonalista meta kien qal li l-paternal leave irid jiżdied minn 10 tiem għal 15 jum u l-rata tal-parental leave kif proposta mill-Gvern fuq rata ta' sick leave ma kienx biżżejjed u għalhekk għandha tingħata fuq rata ta' paga medja. Il-Partit Nazzjonalista kien ressaq mozzjoni b'diversi proposti biex tiġi emendata il-Legal Notice 201 tal-2022, però meta ressaq din il-mozzjoni il-Partit Nazzjonalista il-Gvern kien vota kontra. Il-Partit Nazzjonalista dejjem sostna li dawn il-miżuri huma investiment fil-familja moderna u neċessarji bħala parti mill-miżuri li hemm bżonn biex tiġi indirizzata il-problema tar-rata baxxa ta' fertilità.